B'disa voti favur u 2 kontra, il-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar ivvota favur ir-regolarizzazzjoni ta' żvilupp irregolari fiż-żona ta' Monte Cristo fis-Siġġiewi. Is-sid ġie ordnat iħallas multa ta' €1,800,000. Fi stqarrija l-Awtorità tal-Ippjanar qalet li b'din id-deċiżjoni ġie solvut każ kumpless ta' ppjanar b'deċiżjoni li hija fissret bħala bilanċjata. Spjegat li l-iżvilupp seħħ tul medda ta' snin b'mod partikolari bejn l-2008 u l-2012. Qalet li issa qed jiddaħħal f'qafas legali u bekk jiġu solvuti bosta każijiet ta' nfurzar li kienu ilhom ikaxkru snin permezz ta' wieħed konsolidat u trasparenti. Qalet li fattur kruċjali fit-teħid tad-deċiżjoni kienet ir-responsabilità ambjentali. L-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi lera kkonfermat li ma kienx meħtieġa valutazzjoni tal-impatt ambjentali sħiħa bil-kundizzjoni ta' miżuri speċifiċi ta' mitigazzjoni. Dawn inkludu tneħħija ta' speċi invażivi u tisbieħ sostenibbli b'uċuħ permeabbli. Barra minn dan, sar tibdil fid-disinna l-estensjoni tal-fabrika tal-inbit biex jiġi minimizzat l-impatt viżwali. Żidet tajt li l-iżvilupp ma jfixkilx b'mod sinifikanti n-netwerk ta' traffiku u semmiet kif is-sovrintendenza tal-wirt kulturali ikkonfermat li l-ebda sit protett mhux se jiġi affettwat, filwaqt li d-Direttorat tar-Regolamentazzjoni Veterinarja approva l-faċilitajiet eżistenti taż-żu u taż-żona ekwestri. L-Awtorità tal-Ippjanar temmet tajt li tifhem it-tħassib tal-pubbliku dwar l-espansjoni tal-proprjetà, iżda skonta din id-deċiżjoni mhix approvazzjoni tar-regolaritajiet li saru fl-imoddi, iżda miżura mkejla u legali li tpoġġi fuq quddiem il-konformità u l-benefiċċju tal-komunità. Qalet li l-multa ta' €1,800,000 flimkien ma' l-ispejjeż ta' azzjoni diretta li diġà tħallsu jirrappreżenta investiment qawwi mill-ġdid f'inizjattivi nazzjonali ta' ppjanar li jsostnu spazji pubbliċi, infrastruttura u kwalità tal-ħajja aħjar. Monte Cristo Estate li jinsab eżatt fit-tramuntana tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ikopri aktar minn 9 tomni art. Il-permess approvat ikopri firxa wiesa ta' użu, inkluż park għall-familja, b'operazzjonijiet ta' żu, żona żwiemel ta' standard internazzjonali, ħwienet tal-ikel u x-xorb, mużew u xogħlijiet estensivi ta' tisbieħ u infrastruttura.